Il-mitna tal-adba fin-naxxar li nbniet fis-seklu 18 qed tiġi restawrata biex tingħata d-dehra oriġinali tagħha. Dan se jiswa €1,100,000 u mistenni jkun lesta s-sena d-dieħla. L-ewwel fażi ta' restawr f'dan il-proċess jinsab kważi fit-tmiemu, hekk kif ġiet ikkonsolidata l-istruttura u tlestaw il-ħitan tal-ġnub u ta' wara nett, filwaqt li bħalissa għaddej ix-xolf u l-faċċata. Il-perit ta' dan il-proġett, Stephen Bonnici, għal Mowa News kif il-fażi li jmiss hija dik biex il-mekkaniżmu tal-mitna jerġa' jaħdem kif kien. L-aħħar fażi l-iktar waħda li l-iktar importanti hija li nerġa' jkollna l-mekkaniżmu jaħdem bħal li kien fiż-żmien il-kavalieri bażikament. Li dur ikun maħdum bil-linjam biex ovvjament mhux biss innaxxar kull lokalità li tara minn bogħod tista' tapprezza kif kienet qabel. Il-kunsillier Marlon Brinkat spjeganna wkoll li waqt li kienu għaddejjin ix-xogħlijiet instabu wkoll bosta artifatti antiki li jistgħu jagħtu dawl ġdid fuq il-mitna. Fosthom id-data mnaqxa fis-sular ta' fuq tal-1786 li hu maħsub li l-mitna se tinbniet f'dik is-sena. Sibna d-data mnaqxa fuq il-bieb kif titlaw is-sura ta' fuq taraw id-data ta' meta qed naħsbu l-imrija tal-Avolja mill-riċerk li qed isiru skoprejna li nbnew qabel dik id-data li hemm miktuba. Is-sindku tan-naxxar qalet li din hija waħda mit-tliet imtieħen ta' żmien il-Grammastru Ramon Perelos u se tinfetaħ għal pubbliku bħala ċentru kulturali u attrazzjoni turistika. Rridu nagħmluh bħala ċentru kulturali għar-residenti tagħna u għat-turiżmu wkoll li konna kamra wkoll bħala mużew x'kien bl-affarijiet li kienu jintużaw fi żmien ilu.